الون اكون في شلون تاعنا تاع دينا في نهم ان كونتراكت ين دل يمكن ماشي اللي كولاباتي اي هم كنا نتكلم في قد التاب تاعنا اركيت بس كمان من باش نديكم اوفر فيو في اركيت بو هي دتا تاليانا اللي توفري ديزاينر ميد فيرنيتشر هي بازاتا فلورنس ايطالي و توفري برودوتي فاري fej jidħol it-tiżjin tad-dar. Tnejlu armchairs, coffee tables, dining tables, dining chairs, flimkien ma' prodotti oħra ta' kwalità oħra. Li għad kont tispjegalkom ukoll xi materjali li jistgħu jiġu fihom il-prodotti li joffru l-Arkietipo. Parsela sewa kollega tiegħi dili, Arkietipo huma brand li għandhom ċerti kwalità ta' għamara. Kemm mwejjed, kemm siġġijiet, kemm sofas, armchairs, aċċessorijiet li tista' tiffinixxi għad-dar bihom. Huma jistgħu ħafna fid-dettall ta' design u design partikolari ħafna se inqas dettall ovvjament huma jagħtu każ biex jagħtu kwalità sewwa u kbira l-kwalità tajba ħafna għall-prodotti tagħhom. Bażikament jkollna nagħtu naqra idea ta' finishes li għandhom jekk inħarsu lay down samples li għanna. Bażikament iktar eżempju fejn lay sofas u armchairs għandna combinations listi biex nagħtu eżempju ovvjament nagħmluha forsi naqra iktar faċli anke għall-klijent biex jagħżel il-finishes ta' sufan għandhom leathers, fabrics, eko leathers, ecc. Biex niffinixxew sufan u armchair. Fej eżempju mbagħad titlu mwejjed u coffee tables għandhom anke materjali bħal injam. Ġieċ, ċeramika u l-kuluri kollu ovvjament li xwajn tista' jistenna għandhom ċeramika fuq l-abjad, ċeramika ovvjament fuq l-abjad, eżempju ċeramika iktar skur, dak li jkun ovvjament jista' jagħżel u ngħidu anke aħna nagħżlu anke bl-affarijiet forsi li għandna fix-showroom biex jagħżel xi qod l-aħjar u xi ddiżinja l-aħjar fil-post tiegħu. Hawnhekk fix-showroom tagħna għandna prodotti varji tal-arketipo ġifieri once li jiġi xi ħadd hawnhekk nistgħu anke nduru miegħu u nduru item fejn pruvajna ovvjament nuru kemm jista' jkun finishes li jġibu. Hawnhekk qed inħarsu lej sufan auto reverse tal-arketipo, bażikament għandu features vera partikolari. Aħna nistgħu nagħtu finish flimkien mal-klijent ovvjament sar inqas dettalli ġifieri sa zip stess nistgħu nibqgħu nażlu l-finishes bej leather, fabric, ecc. Li għandu sabiħna nis-sufan huwa li tista' tagħti finish lil-kull naħa tiegħu bażikament lil-kull kuxin tiegħu tista' tiegħu il-kulur u l-materjali tixtieq biex forsi anke ma' żmien tkun tixtieq tiddawwar il-features ta' il-kuxin ta' sufan u sufan bażikament jerġa' jiġi jidher naqra differenti. Best selling armchairs ta' Arkietipo li hija Jupiter. Bażikament il-Jupiter tiġi f'żewġ biċċiet. Jistgħu wieħed jieħu l-armchair wieħedha, jew inkella stabbina wkoll il-footrest magħha. An overview fuq din l-armchair tista' tiġi kemm minn fabric kif ukoll leather ukoll hija mimlija bil-goose feathers li tagħmilha comfortable ħafna bħala seating. Grazzi li segwitu dan il-video qasir li aħna preparajna lilkom mix-showroom tagħna ta' Dino Fino. Nħeġġukom ukoll biex iżżuru x-showroom tagħna fejn tistgħu ssibu prodotti varji li joffru Arkietipo u brands oħra li aħna noffru. Nħeġġukom ħafna titlu fuq il-website tagħna li hija www.dinofino.com fejn ovvjament apparti ra ssibu l-Arkietipo li l-brand li tkellimna fuq għallum. Għandkom anke ssibu promotions u discounts li jkollna kull xahar differenti. Nħeġġukom ħafna li taraw minn ġimgħa l-ġimgħa episodes ġodda li qed intellgħu flimkien mal-kollegi tiegħi qegħdin nintroduċu brand ġimgħa b'ġimgħa biex anke tkun iktar faċli għall-klijent u nkunu nistgħu ngħidlukom anke tagħżlu affarijiet għall-post tagħkom. Grazzi. Ġodda tajba.